Il-Papa Franġisku se jkun qed iżur pajjiżna fil-31 ta' Mejju illi ġej. Dan tħabbar uffiċjalment bil-President ta' Malta George Vella hekk kif qara messaġġ li wasal mill-Vatikan waqt il-quddiesa pontifikali tan-Nawfraġju ta' San Pawl. It-tħabbira taż-żjara tal-Papa ta' ġurnata saret propju fil-jum milli tfakkar il-ġrajja li ġabet il-fidi nisranija f'Malta. Din intlaqgħet b'ċabċipa kbira li damet tidwi fil-Knisja ta' San Pawl il-Belt. Il-quddiesa tiegħu il-Papa Franġisku jilqa' l-istedina tal-President tar-Repubblika ta' Malta, tal-awtoritajiet u tal-Knisja Kattolika tal-pajjiż u ser jagħmel vjaġġ apostoliku f'Malta u f'Għawdex l-30 ta' Mejju 2020. Il-programm tal-vjaġġ se jitħabbar iktar quddiem. Fil-preżenza tal-Arċisqof ta' Malta l-Monsinjur Charles Cicluna u l-Ministru José Herrera għan-nom tal-Gvern, il-President awgura li ż-żjara tal-Papa Franġisku s-sedda l-għaqda fost il-poplu Malti. Meta qed jitkellem dan l-aħħar u ripetutament jirreferi għal Malta, kien diġà qed jindika li kellu f'rasu li ħajt iva u din l-aħbar hija xi ħaġa sabiħa ħafna u kif qatt jiena nemmen u nixtieq li din iġġib il-barka talla fuq il-pajjiż u iktar għaqda fost il-poplu Malti. Wara li l-President tar-Repubblika qara l-messaġġ, l-Arċisqof ta' Malta preżenta emblema fl-okkażjoni taż-żjara li se jagħmel il-Papa Franġisku f'Malta. Il-logo, ovvjament il-Papa Franġisku f'Malta, il-kelma li għażilna hija mill-Atti tal-Apostli kap 28 vers 2. Ġabu ruhom magħna bi ħlewwa li ma bħala. Ma dan l-istazzjon tkellem ukoll l-Ambaxxatur Malti għall-Istat tal-Vatikan illi semma kif huwa ta' pjaċir illi l-Papa laqa l-istedina tal-awtoritajiet Maltin. Hija grazzja balzmu fuq il-poplu Malti. Ġifri din l-istedina kienet ilha ssir, però issa jidher il-Papa aċċetta, ġifri xi ħaġa qas għandi kliem, tant kemm xi ħaġa pożittiva fuq il-pajjiż kollu. Intant, xar li għadda l-Papa Franġisku għamel bosta referenzi għal poplu Malti u sejjaħ li l-Maltin bħala bravi, miti u akkoljenti. F'udjenza ġenerali fil-Vatikan, il-Papa kien qal li f'Malta m'hawnx li fat u kellu kliem sabiħ ħafna għal poplu Malti illi deskrivih bħala poplu tajjeb ħafna. Intant, din iż-żjara tal-Papa Franġisku se tkun ir-raba' żjara uffiċjali f'pajjiżna ta' kap tal-Knisja Kattolika. Il-Papa Giovanni Paolo II żar lil pajjiżna uffiċjalment darbtejn fl-1990 u fl-2001. Fit-tieni żjara tiegħu kien ibbeatifika lil George Preka, Adejotata Pisani u lil Nazju Falzon. Il-Papa Benedittu 16 kien ġie Malta fl-2010 b'mod sorpriż fit-triqtu lejn it-Tanzanija fil-bidu ta' Settembru tal-1990, il-Papa Giovanni Paolo II kien għamel waqfa qasira ta' ftit sigħat f'pajjiżna. Dan wara li l-ajruplan tiegħu kien għamel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, ftit wara li l-ajruplan li kien fuqu laqat sħaba tas-silġ. Dakinhar il-Papa kellu laqgħa qasira mal-awtoritajiet Maltin u xiref mill-ajruplan biex isellem lil dawk il-Maltin li marru jsellmulu wara li kienu semmaw li l-Papa reġa' kien fuq artna għal ftit ħin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.